Mark Piscopo, magħruf ma' kulħadd bħala Lullu, ingħata l-aħħar tislima 3 filgħodu, fil-jum meta suppost iċċelebra eluq sminu. Kieku kien jagħlaq 53 sena. Mijiet imlew il-Knisja Parrokjali ta' San Publio fil-Furjana u t-turuq tal-madwar biex selmu lil Lullu għall-aħħar darba. Mark Piscopo kien il-kit manager tat-tim nazzjonali tal-futbol Malti u kienu bosta dawk li nħasdu bl-aħbar tal-mewt tiegħu il-ġimgħa li għaddiet. Fil-Knisja tal-Furjana dominat il-preżenza ta' players u ex-players ta' tim nazzjonali Malti lebsin il-kit, coaches u numru kbir ta' amministraturi ta' diversi klabs u partitarji. Kien hemm ukoll numru ta' blalen iffirmati. Il-Lullu kien maħbub minn bosta sportivi ewlenin fosthom dawk mitħla tal-futbol lokali u anki dawk li jaħdmu jew kienu jaħdmu mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, l-MFA. Qabel il-qudisa tal-funeral dan l-istazzjon tkellem mal-kapten tat-tim nazzjonali Malti, Steve Borch. Iktar ħaġa li ħanibqgħu niftakru żgur hija li meta jkun hemm plejer ġdid ma' tim nazzjonali għandna tradizzjoni li jrid ikanta u kien jipprova jagħmilha ta' preżentatur qabel dak il-persuna kien ikanta. Tkellimna wkoll mal-fotografu ta' esperjenza Dominika Aquilina li min jaf kemm il-ritratt ta' Mark waqt xi logħba futbol. Għalilna li għandu ħafna ritratti tiegħu li għadhom qatt ma ħarġu fil-pubbliku. Żabbi niftakar wieħed mistoqsija sabiħa ħafna rejti. Ħadni l-Azerbajġan kien hemm market niftakar u kien parrokka wig bjondija u kien ritratt qisu qed libisa u qisu qed jibboksja mal-Captain Steve Borch. Eżis illum dalgħodu qed insellmu lill-Ażiż Mark. Fl-omelija l-Arċiprezz tal-Parroċċa il-Kanonku Charles Cini qal li qed tingħata tislima xierqa lil ħajja li ħasdet lil kulħadd meta ntemmet. Min ħadd li qegħdin hawnhekk li xarejn ilu kien jobsol li se jiġri dak li ġara. Ħadd. Huwa ddeskriva lil Mark bħala raġel tal-familja li jħobb lil Furjana u lil Malta. Fost dawk li qed jibku t-telfa tiegħu hemm martu Rita, ibnu Matteo, ommu, Ħutu u l-futbol Malti. Jien nixtieq naqsam magħkom illi Mark qed nistħajlu jgħidilna kemm il-ħajja tispiċċa fix-xejn u malajr. It-tebut tal-Lullu nġar minn dawk l-aktar qrib tiegħu fi sfond ta' ċabċib kbir u emozzjonijiet li esprimew dawk li kienu parti minn ħajtu. Il-funeral sar fil-Knisja biswit il-Klabb tal-Futbol tal-Furjana. Meta l-Furjana ħadu l-FA Trophy fil-15 ta' Mejju li għadda, il-Lullu kien diġà qiegħed l-isptar u l-plejers ħadu l-trofew li tant kien ilu jistenna li jinkiseb mill-klabb Furjanis fl-isptar Mater Dei. Il-membri tal-klabb taw tislima mill-isbaħ f'ċerimonja qasira iżda speċjali ħafna li juriet kemm dan ir-raġel kien maħbub. Wara l-funeral, il-plejers ta' tim nazzjonali Malti dawru lil Lullu għall-aħħar darba mal-ground ta' Taqali.